Xarabank ma'kom ukoll fis-sajf. Qatt ma tobsor li persuna minn nord ta' Sweden ħadd tiltaqa' ma' Malti. Nista' nagħżel li ma weġibx. Min qed jgħid il-verità? Billi r-raġel u l-mara qegħdin jgħidu li t-tnejn kienu d-dar. Uħut mid-diski tiegħek ishom kollha kontra l-irġiel. Għandek xi ħaġa kontra l-irġiel. Il-waqt jien kont ġol-gallerija qed nonxor u l-ajruplan kien diġà qed jaqbad mu wara. Jiena li dik ma kienx ċajta, kienet qata kbira. Trauma. Tista' tqum bil-wieqfa ta' xejn. Alla jbieku. Għaddejja. X'kemm hu kantanti Malta u nifirħu għaxina l-ħaq forsi jew għalija u l-kelli l-ħaq. Ilhom miż-żewġin 15,989 jum. Tibżam il-ġrieden? Ejja nkomplu naraw affarijiet sbieħ. L-ommanna ma tistax tgħidilha le. Jekk il-Madonna qed tidher lill-Angelik, ma tistax tkellem direttament lill-kameras. Ir-ripetizzjonijiet ta' Xarabank minn nhar is-Sibt 18 ta' Lulju fis-sija ta' wara l-ofsinhar.